Huwa element pożittiv li Malta kisbet dawn il-fondi mill-Unjoni Ewropea li se jwittu t-triq għas-snin li ġejjin u jgħinuna niġġieldu anki l-effetti negattivi tal-pandemija. Dan qalet l-ekonomista Stephanie Fabri meta ma' One News tkellmet dwar kif issa illi pajjiżna kiseb l-akbar pakkett ta' Fondi Ewropej ta' 2 biljun u 250 miljun euro, id-diskussjoni għandha taqa' fuq il-mod kif dawn se jinfirxu. Ovvjament huwa element pożittiv li Malta ġabet ammont sostanzjali ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Però nerġa' ngħid l-isfida tibqa' li kif ser nużaw dawk il-fondi. Naħseb issa id-diskussjoni għandha ta' hemmhekk biex anka speċi kulħadd jibbenefika kemm jista' jkun minn dawn il-fondi. Hawnhekk kienu tat b'sodisfazzjon il-fatt li l-Gvern ħaseb f'diversi oqsma li se jingħataw din l-injezzjoni meħtieġa. Jiġifieri mhux setturi biss li huma relattivament moderni ser jgawdu mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, però anke setturi li huma tradizzjonali bħas-settur tal-manifattura, bħas-settur tat-turiżmu. Dr. Fabri semmiet ukoll l-importanza li wieħed jaħseb dwar impatt pożittiv fit-tul ta' dan il-finanzjament Ewropew. Naħseb irridu naraw li jkun hemm pjan għal medium u long term biex naraw illi l-investiment ser ikun qed isir għal benefiċċju ta' kulħadd u għal benefiċċju tal-long term economic growth. Jiġifieri aħna mhux biss qed inħarsu lejlhom. Jien għalhekk semmejt investiment fis-sistema edukattiva tagħna, irridu naraw l-ekonomija tagħna more or less kif se tkun qed tidher u l-edukazzjoni tal-lum kif se nippreparaw l-istudenti tal-lum għal dik l-ekonomija tagħna. Dan qalet Fabri idur wara l-kunċett li Malta taħdem biex tibqa' ġurisdizzjoni kompetittiva fil-lenti Ewropea. Naħseb illum il-ġurnata qegħdin f'sitwazzjoni ta' livell ta' kompetitività tajjeb għaliex tul is-snin sar l-investiment illi more or less wassal saw. L-investiment ma jsirx mill-lum għal-għada kif nafu. Huwa fatt li fl-aħħar snin l-ekonomija tal-iżgħar stat membru Ewropew kienet fost l-aktar kompetittivi u fost l-aktar li esperjenzaw tkabbir kostanti, tant li l-impatti negattivi tal-COVID-19 fuq Malta se jkunu anqas minn dawk fuq pajjiżi oħra. Iżda parti dan Dr. Fabri semmiet fattur ieħor kruċjali illi poġġa lil Malta f'pożizzjoni vantaġġjuża. Speċjalment fi żminijiet ta' kriżi hija kruċjali li aħna jkollna munita li hija relattivament b'saħħitha biex nelbu l-isfidi ekonomiċi u finanzjarji tal-ekonomija tagħna. Il-fondi huma vantaġġ ovvjament ieħor.